Ħsibtu road rage, rajt raġel li għall-ewwel beda jsabbat mal-karozza b'oġġett iswed u wara ħareġ mara mill-karozza. Beda jilgħab biha qisu kellu xi pupa. Wara poġġija mal-karozza u beda jissawwata fil-waqt li qib dit-tajja tal-lajnuna. Niftakar li sakemm mort inġib il-mobile ħalli nċempel l-ambulanza, smajt żewġ stiri ta' senter u rajt li l-vittma mimduda fl-art u l-akkużat jaħrab mill-post bil-karozza tiegħu. Din kienet ix-xhieda xokkanti ta' Claude Gallia, kif it-tnejn filgħodu quddiem il-Maġistrat ġew mifsud komplet il-kumpilazzjoni tal-provi ta' Roderick Cassar ta' 42 sena mill-imqabba li qed iwieġeb mhux ħati li qatel lil martu Bernice Cassar ta' 40 sena fit-22 ta' Novembru li għadda f'Raħa Ġdid. F'seduta li fiha xedu 15-il persuna dwar il-qtil ta' Bernice Cassar, ħareġ li l-impjegati tal-imkastraw id-delitt iseħħ mit-twieqi tal-uffiċini tagħhom f'Kordin. Fil-qorti dawn ix-xhieda qalu li raw raġel li sawwat mara u wara semew tiri ta' senter u mara mixħuta fl-art mingħajr ħajja. Mix-xhieda rriżulta li l-vittma kienet għamlet 3 rapporti ta' vjolenza domestika lill-pulizija kontra żewġa Roderick Cassar fuq medda ta' 7 xhur f'Mejju, f'Lulju u f'Novembru lejliet li seħħ il-qtil. Sa dakinhar tal-każ ma kienx għadu ħareġ mandat sabiex Roderick Cassar jiġi arrestat mill-pulizija. Il-kuntistabli Whitney Healy qalet ukoll li fil-25 ta' Mejju Bernice Cassar marret id-depow tal-Furjana sabiex tagħmel rapport dwar vjolenza domestika. Iżda l-avukati tagħha taw l-parir biex ma tagħmilx rapport. Minnaħa tagħhom il-pulizija xedu li fl-istqarrijiet tagħha il-vittma kienet qalet li r-relazzjoni ma' żewġa bdiet tmur għall-ar f'Marzu tas-sena l-oħra. Tant li f'wieħed mir-rapporti li għamlet kontrih, il-mara qalet li f'jum l-om meddida li se joqtolha b'sikkina u rieda tmur lura kosta kollox għalkemm beda jiffissa li għandha wiċċ ħadd ieħor. Il-pulizija qalu li f'okkażjoni oħra l-vittma rrapportat li żewġa għax waqt argument li kellhom fir-residenza tagħhom ir-raġel qabad isawwata b'basket. Fuq l-aħħar rapport li għamlet il-mara lejlet il-qtil, il-pulizija qalu li dakinhar l-akkużat kien tella post fuq Facebook bil-kliem "Revenge is a must" u kiteb isem martu u isem kollega tagħha li beda jgħid li qed teqlibilu miegħu. F'dan ir-rapport il-mara qalet li l-imputat ċempel id-dar tomma u li l-ibnu ta' 8 snin qallu li se jispiċċa l-ħabs. L-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Roderick Cassar u l-avukati Stefano Filletti, Marita Paġdimek, Anne Meriku Tajjar u Rodin Xiberras qed jidhru għall-familja tal-vittma. Il-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-avukati Angel Vella, Anthony Vella u Darling Grima mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u l-ispetturi Sean Pony, Wayne Camilleri u Paul Camilleri għall-Kummissarju tal-Pulizija. Il-kombinazzjoni mistennija tkompli t-tlieta fl-10 ta' filgħodu.